Bit-terminu ta' żmien doppju li ngħata r-Renju Unit dwar Brexit qed jingħata l-messaġġ li wasal iż-żmien biex kif qalet il-Prim Ministru Ingliż Theresa May jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tmiem is-Summit Ewropew tar-rebbija fi Brussell li ddeċieda li jagħti ċans sa 22 ta' Mejju f'każ li l-Parlament tar-Renju Unit jaċċetta l-ftehim ta' Brexit u fin-nuqqas għandu sa 12 ta' April biex jiddeċiedi triq il-quddiem. Saħaq li din id-deċiżjoni mhux biss tagħti iżjed żmien biex l-Ewropa tħejji għall-eventwalità ta' Brexit bla ftehim, imma tħalli l-bib iżjed miftuħ lir-Renju Unit sabiex jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Inħallu l-bib miftuħ illi jekk ikun hemm żvilupp ieħor fir-Renju Unit, dan l-iżvilupp ikun jista' jagħti nnifs lil kulħadd. U żgur ma tkunx is-sitwazzjoni illi l-Unjoni Ewropea tiġi akkużata f'xi mument jew ieħor li hi illi wadbet lill-Renju Unit il-barra. Dr. Muscat saħaq li din id-deċiżjoni jiturija ċara li l-Ewropa ma fadlilha xejn iżjed x'tagħmel ħlief li tipprepara għall eventwalità. Dwar ir-rabtiet kummerċjali tal-Unjoni Ewropea maċ-Ċina, Dr. Muscat qal li rridu naġixxu fuq dak li nippritkaw dwar is-suq miftuħ u għalhekk inkunu miftuħin għal waħda mill-akbar ekonomiji tad-dinja. Jien fil-waqt li nifhem forsi n-nervożismu ta' xi wħud, ma nixtieqx li dik tkun skuża jew kelma oħra l-protezzjonizmu li inti għax m'għandekx kumpaniji li kapaċi ilaħqu mat-teknoloġija li qed tiġi żviluppata fiċ-Ċina, hemmhekk tibda toħloq ir-raġunijiet għaliex m'għandhomx jikkompetu. Madankollu saħaq li jrid ikun hemm level playing field billi nkunu ċari mal-investituri Ċiniżi li l-mod kif joperaw fl-Ewropa jrid ikun skont ir-regoli Ewropej. Il-Prim Ministru tem jgħid li min-naħa l-oħra huwa importanti li teknoloġiji li jiġu żviluppati fl-Ewropa jiġu inċentivati jibqgħu fl-Ewropa u għalhekk trid tiġi riveduta l-politika industrijali tal-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.